design jistgħu jitqiesu bħala snin tad-deheb fl-istorja ċentinarja tal-Banda Berlanda. Fi-spazju ta' ftit snin, il-banda ħallit xtudna biex issema leħinha f'pajjiżi barranin. L-isem Berland huwa konness ma' nobli Isabella von Bilan, om il-Gran Mastru Hombex, li għalja iddedika t-titlu ta' Belt Berland bil-raħal twelida. Ma setax jenqos hekk li l-ewwel mawra tal-banda tkun fil-Ġermanja, fil-Beltarajn, fejn jinsab il-Kastell Bilan li huwa sede tas-Soċjetà Berlandista. Din il-mawra saret bejn 27 u 31 ta' Lulju 1994. fejn barra l-urbanisti akkumpanjaw il-banda tnejn erbru u partidarju. Jibbarra ħarġi programm mużikali fl-istess kastell, il-banda segwit programm ieħor f'Kapun Sirkazz, il-pjazza ewlenija tal-Belt. F'dik l-okkażjoni sar ġemellaġġ bejn is-Soċjetà Mużikali Berland ta' Malta u s-Soċjetà Berlandista fil-Ġermanja. Fi-spazju ta' sena bejn il-15 u 22 ta' Lulju 1995, il-Banda Berland għamlet it-tieni safra barra minn Malta. Din id-darba fir-Russja. Il-grupp magħmul minn 40 bandist u 112 partidarju żar il-bliet ta' Mosca u San Pietruburgu. Wara dak tal-Marċi u programm fil-Belt ta' Mosca kien nisdaq ta' Marċi u programm mużikali f'Peterhof f'San Pietruburgu. Ma naqsux iż-żjarat f'postijiet u palazzi storiċi f'dawn iż-żewġ bliet. Sal-lum, il-Banda Berland hija l-unika banda ċivili Maltija li żaret u daqqet fil-Federazzjoni Russa. Kienu jgħaddu 3 snin oħra biex il-Banda Berland terġa' tħalli xlukna. Din darba f'Komo l-Italja. Iż-żjara saret bejn l-14 u 20 ta' Settembru 1998, fejn il-banda kienet akkumpanjata minn qatt kbir ta' partitari. Il-programm ewlieni tal-banda kien fil-pjazza ta' quddiem il-Katedral ta' Como, quddiem pubbliku numerus. Il-banda segwiet Malċi u programmu fil-bliet ta' Elba, Cadurago u Lazzate. Ġew organizzati żjarat kulturali f'Teatro La Scala u l-Museo, il-famuż Duomo di Milano, Lago di Como u postijiet turistiċi oħrajn. Żżur li ġirasa f'Urkej kienet bejn id-9 u l-14 ta' Settembru 2019. Meta l-Banda Berland akkumpanjata minn aktar minn 170 persuna bejn bandisti, membri u partidarji żaret il-Belt Eterna ta' Ruma u l-Belt tal-Vatikan. L-ewwel livell tal-banda kien programm mużikali tal-Ola Tassi fil-famuż Konservatorju Santa Cecilia ta' Ruma, programm li ġie mfaħħar minn dawk kollha li attendu għalih. L-għada, il-Banda Berland kienet mistiedna l-udjenza mal-Kusija tiegħu il-Papa Franġisku. Hawnhekk il-banda flimkien mal-Kumitat u membri tal-Kummissjonijiet kienu f'post prominenti ħafna fuq quddiem fil-Pjazza San Pietru. Hawnhekk il-banda daqqet diversi marċi fosthom l-ewwel marċ jien Santa Catarina ta' Sur Mast Hector Talli.
il-bandisti u persuni distinti preżenti hemmhekk fil-waqt li kbieret tirringrazzja lill-banda Belan tal-li ferħet li dawn preżenti bil-mużika tagħha. Kienet ċeda li żgur mhux se tinbesaq tara l-istandard aħdar tal-banda flimkien ma' dak Malti u perklu fiż-żiffa ħelwa li kien hemm fi-Pjazza San Pietru Vatikan. F'kull okkażjoni li semmejna, il-banda kienet iffurmata fil-maġġoranza tagħha mill-bandisti regolari tal-post. Burin u bil-raġun.
Sinjuri, mill-għawkom ġew Albert Belan. Il-Kummissjoni ngħid li dan is-soċjetà mużikali Belan issiritom issegwu din il-birjata nhar sinkronizzat mal-mużika mill-kull jum tal-Brażil. Willa li l-għawlija ta' żmien offrit spettaklu li nisbaħ li kull jiġi jisibna. Se jkunu nisimgħu s-sibien dwar il-mużika klassika sa mużika moderna. Għalikom l-evoluzzjoni tal-mużika.